Fil-passat, id-deputat nazzjonalista Mario De Marco kien waqqaf it-tkeċċija ta' Evan Camilleri mit-Times of Malta. Dan sostnih id-direttur maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan f'kawża ta' libell li fetaħ Camilleri kontra Balzan wara li dan tal-aħħar irrapporta fost l-oħrajn kif Camilleri kien sera oġġetti minn supermarket fin-Naxxar. Mario De Marco huwa membru fil-Kunsill tal-Fondazzjoni Strickland li f'idejha għandha l-maġġoranza tal-isma tal-Elite Group, il-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni tat-Times of Malta. Bosta jsostnu li d-deputat nazzjonalista għandu kontroll enormi fuq it-Times, fost dawn hemm Robert Herniold Strickland, in-neputi ta' Mabel Strickland, il-fundatriċi tat-Times. Herniold Strickland huwa wkoll azzjonista fl-Elite Group. Intant fi smieħ tal-libel tela jixed iċ-chairman tal-Elite Group Paul Mercia. Mercia qal li f'Diċembru tal-2019 irċieva telefonata mingħand Michele Rizzo li dak iż-żmien kien id-direttur maniġerjali tal-Elite Group u li sena ilu tressaq akkużat b'ħasil ta' flus u frodi. Rizzo talab lil Mercia biex jiddiskutu l-allegazzjoni li Evan Camilleri tat-Times kien informa lil Jorgen Fenech li kien se jiġi arrestat. Fil-qorti ntqal li grupp ristret ta' nies fit-Times kienu jafu li Fenech kien se jipprova jaħrab minn Malta bil-jott tiegħu u saħansitra ntbagħat fotografu iħuf fl-inħawi ta' Bortomazzo. L-informazzjoni li ċertu wieħed Ivan qal l-allegat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja li kien hemm pulizija qed isus warajh kienet ħarġet fil-pubbliku iżda qatt ma ħareġ il-kunjom peress li fit-Times kien hemm impjegati żewġ ġurnalisti jisimhom Ivan. Fil-qorti Paul Mercia saħaq li huwa staqsa kemm din l-informazzjoni kienet tippunta lejn Evan Camilleri b'Michele Rizzo u l-editur tat-Times Herman Grek isostnu li kellhom informazzjoni fuq bażi soda li kienet tindika li fil-fatt kien Evan Camilleri. Mercia sostna li dan il-każ u l-każ ieħor ta' serq minn supermarket kienu raġunijiet li għalihom Evan Camilleri tkeċċa mit-Times. Minn xhieda oħra quddiem il-qorti kien ħareġ li sit supermarket bl-isem ta' Value kien qal li l-oġġetti li ħaq Evan Camilleri mingħajr ma ħallas kienu jammontaw għal 12,000 euro u din is-sitwazzjoni ta' affarijiet neqsin mill-ħanut kienet ilha żmien twil għaddejja.